L-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia ordna lid-Deputat Nazzjonalista Karol Akolina jirtira l-kliem ta' teddit li issem fil-konfront tad-Deputat ta' Gvern Michael Farrugia. Dan għamlu f'ruling li ta' 2 wara nofsinhar wara li ftit tal-ġimgħatilu d-Deputat Laburista Michael Farrugia talab il-protezzjoni tal-Speaker wara li ġie meddet mid-Deputat Nazzjonalista Karol Akolina. Dan seħħ wara li fid-29 ta' Marzu Farrugia nnifsu żvela l-kliem ta' teddit li issem Akolina fil-konfront tiegħu. Dawn inkludew fost kliem ieħor inżommilek fil-komma u jien nagħmililek u mhux infakkarilek fost oħrajn. Nkun qiegħed nitlob il-protezzjoni tiegħek għal xi ħaġa li ġrat fil-bini tal-Parlament. Wara il-Kumitat tal-Onorevoli Akolina u fost kliem li forsi mhux daqshekk meta tieħdu separatament, imma fil-kontenut kollu kemm hu ta' dak li ntqal. L-ewwel ħaġa huwa qal li ħanżomma fil-komma. It-tieni, għadek ma tafx kemm inżomma fil-komma nfakkarilek u nibqa' nfakkarilek. It-tielet qalli u sa nżomma 100%. L-ar waħda għalhekk kan nitlob il-protezzjoni tiegħek u qalli jien nagħmililek mhux infakkarilek. Mr. Speaker, dan huwa kliem illi jiena f'ħajti qatt medditt il-ħadd u mhux se nħalli l-ħadd jeddet lili. Grazie. Dan it-teddit wasal ftit tal-ġimgħat wara li fil-Parlament deputati nazzjonalisti sfidaw għal ġlied lin-naħa tal-Gvern. Farrugia qal li din it-teddita ta' Akolina saret wara li l-istess deputat u l-membri tal-Partit Nazzjonalista ma marrux għall-Kumitat tal-Abbozz tal-liġijiet li kellu jiddiskuti l-emendi biex f'każi ta' kriminalità organizzata li pulizija tkun tista' żżomm persuni arrestati għal aktar ħin. Brabta ma' dan l-Speaker Anġlu Farrugia ordna lil Karol Akolina jirtira kliemu. Issa qed tifhem li l-kliem jien nagħmililek u mhux infakkarilek. L-Onorevoli Karol Akolina qal li ċ-Chairman tal-Kumitat dal-Konsenat tal-Abbozz tal-Liġi l-Onorevoli Michael Farrugia mhuwiex xieraq kontra l-karattru tal-istess Michael Farrugia u għalhekk fiċ-ċirkostanzi qed titlob l-Onorevoli Karol Akolina li jirtira dal-kliem.